L-argumenti ta' Tonio Fenek dwar il-prezz tal-fuel mhux biss huma ħżiena, iżda huma bbażati fuq informazzjoni miġbura minn sit mhux uffiċjali. Għal dan il-Gvern fi stqarrija li fiha ntqal illi wara li l-Oppożizzjoni nqabdet għal darb'oħra tagħmel kalkoli ħżiena, issa waslet fil-punt li tipprova tgiddeb lill-Kummissjoni Ewropea dwar il-prezz tal-petrol u d-diesel. Il-Gvern qal li ċ-ċifri tal-Kummissjoni Ewropea jikkonfermaw li l-prezz medju tal-petrol li jħallsu l-konsumaturi madwar l-Ewropa huwa €45 fil-waqt li ta' diesel huwa €32. Kien hawnhekk li l-Gvern qal li fit-tentattiv li jipprova jsib ġustifikazzjoni għal kalkoli żbaljati tiegħu, il-Partit Nazzjonalista qed juża informazzjoni miġbura minn sit mhux uffiċjali u li ma taqbilx ma' ċifri xjentifiċi tal-Kummissjoni Ewropea. Il-Gvern qal li jkun tajjeb li l-Oppożizzjoni tispjega għalfejn qed tinjora l-kalkoli tal-Kummissjoni Ewropea u minflok tuża figuri miġbura minn fuq l-internet u mhux ibbażati fuq statistika uffiċjali. Il-Gvern żied li l-prezz tal-petrol u d-diesel f'Malta kienu €9 u €2 rispettivament fil-bidu ta' Marzu 2008. Iżda sal-bidu ta' Marzu 2013, kawża ta' deċiżjonijiet ħżiena mill-eks Ministru Tonio Fenek, dawn il-prezzijiet kienu telgħu għal €48 u €38. Din iż-żieda tfisser li familja medja b'żewġ karozzi b'konsum ta' 30 litru fil-ġimgħa għal kull karozza spiċċat tonfoq mal-€1,200 aktar fis-sena fuq petrol u diesel. Kompla jingħad li l-istess familja, grazzi għal politika ta' stabbiltà fil-prezzijiet tal-Gvern preżenti, illum tħallas €100 anqas. L-ebda kalkolu żbaljat tal-Oppożizzjoni mhuwa se jbiddel din ir-realtà.